negattiv u arroganti. Hekk ġie deskritta l-imġiba ta' Chris Fern minn diversi persuni li segwew id-dibattitu online bejn mexxejja politiċi organizzat mill-istituzzjoni tal-Università ta' Malta. Tal-wara illi fl-aħħar minuta l-mexxej tal-Labor Robert Abela avża li ma kienx se jattendi għal dan id-dibattitu u wara li ddeċida li jiġi jqum mill-istudenti u l-istruzzjoni bat lid-deputat tiegħu Fern. U affaċċjat bid-domanda għalfejn il-mexxej Laburista ħarab milli jiddibatti, Fern spiċċa kellu jatti għall Abela u insista il-ħamis filgħodu kienet iservi bħala aġent Prim Ministru. Li qiegħed hawnhekk kienu mhux Robert Abela. Jiena deputat Prim Ministru, meta Robert Abela bħala Prim Ministru jkun imsifer jew indispost, jiena nkun l-aġent Prim Ministru ta' Malta. Fil-verità, Abela ma kienx imsiefer, iżda jikkampanja fil-5 distrett f'walkabout f'Birzebbuġa. Fi kliem sempliċi ġab il-voti qabel id-dmirijiet ta' mexxej tal-partit u tal-pajjiż. Intant, meta mistoqsi dwar diversi suġġetti, Fern darba wara oħra waqa' għar-retorika negattiva u sfida lill-kap tal-Partit Nazzjonalista politika tal-passat. F'satejn dibattitu oħra ċilaġeb Chris Fern ma semmix darba l-Stewart Healthcare, l-isptarijiet il-Gvern tal-Labor qed joħroġ il-miljuni tal-euro minn but il-poplu għalihom u li ċ-ċittadini għadhom marawx il-frott ta' din l-ispiża. Wis inqas ma tkellem dwar il-weda Laburista ta' sptar ġdid f'Għawdex, weda li issa ilhom jagħmluha sa mill-2017. Minflok oġbu jitkellem dwar il-Ministeru tal-Ambjent De Casteru illi hu qatt ma kien mitħla tiegħu. U wieħed mis-setturi li f'9 snin Gvern Laburista abbanduna totalment tant li diversi postijiet miftuħa u spazji pubbliċi inawgurati minn Gvern Nazzjonalista spiċċaw żdingati u minsjatat il-Labor. U b'mod mill-aktar surreali, il-Ministru tas-Saħħa spiċċa jiftaħar bil-metro u l-istudji. Is-sistema li aħna qegħdin nitkellmu dwarha fejn jidħol trasport tal-massa hija studjata sew. Ta' min jinnota illi fil-manifest elettorali Laburista stess fil-weda numru 414 jingħad iswed fuq l-abjad illi l-istudji għadhom mhux lesti u aktar minn hekk għandhom laqqas biss jafu jekk il-proġett tal-metro hux vijabbli għal pajjiżna.